F'dawn l-aħħar xhur ingħata taħriġ speċjalizzat lill membri tal-ġudikatura li jkollhom kuntatt dirett ma' tfal, avukati ta' tfal u medjaturi. Dan it-taħriġ online kien maqsum fuq numru ta' ġimgħat bilan li jikber l-għarfien u s-sensittività dwar is-suġġett fost dawn il-professjonisti. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern li fiha ġiet preżentata wkoll riċerka mill-Kumitat Trobbija Pożittiva marbuta mal-effetti psikoloġiċi fuq it-tfal li għaddu minn separazzjonijiet. Dan sabiex jittieħdu deċiżjonijiet informati minn kull min jaħdem f'dan is-settur sensittiv. Dan anke bħala parti mill-wiegħda fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista favur inizjattivi ġodda sabiex jissaħħu s-salvagwardji legali li jilqu l-interessi ta' tfal u l-ġenituri, anke meta l-ġenituri ma jgħixux taħt l-istess saqaf. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat Tfal Michael Falzon saħaq fuq il-kunċett ta' shared parenting, kif din it-tip ta' trobbija hija l-aktar waħda ideali għat-tfal li jkunu f'familja għaddej minn proċeduri ta' separazzjoni. Dan saħansitra kien spjegat mill-lettur fl-Università ta' Malta fih dan id-Dipartiment tal-Istudji ta' Tfal u l-Familji Claire Qasa, kif spjegat li l-benefiċċji ta' dan il-kunċett fosthom b'aktar riżorsi għat-tfal, aktar ħin ta' kwalità għall-ġenituri ma' tfal tagħhom u inqas konflitti. Hemm tliet fatturi prinċipali. Waħda minnhom hija l-aċċess għal aktar riżorsi. It-tfal meta jkunu qegħdin f'sistema ta' shared parenting għandhom aċċess għal żewġ neighborhoods, għal żewġ komunitajiet, żewġ gruppi ta' ħbieb pereżempju, għandhom aċċess mod importanti ħafna din, aċċess għal riżorsi kemm finanzjarji, kapitali u soċjali tal-ġenituri tagħhom it-tnejn. Fil-fatt rigward ir-riċerka preżentata il-Ministru nnota li jekk kif jinbidlu żminijiet, irid jaddatta għalihom kulħadd u għalhekk il-Gvern se jkun qed jieħu azzjoni fuq din ir-riċerka. Ir-riċerka titkellem fuq dak li huwa shared parenting. Irridu dejjem nżommu f'moħħna illi għandna dejjem nħarsu lejn l-aħjar interessi ta' tfal, mhux biss tal-ġenituri involuti. X'se nagħmlu? Għamilna tibdil, qegħdin nagħmlu tibdil u ħanaraw li nkomplu fejn nistgħu nirranġaw dik li hija il-liġi anke fejn toroq tal-familja nibqgħu naħdmu flimkien bħala żewġ ministeri aħna u l-ġustizzja għax is-soċjetà tinbidel il-ħin kollu aħna rridu nibdlu magħha. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard tkellem dwar l-importanza li riċerka bħal din jiġu preżentati lil kull min jaħdem f'kawżi ta' separazzjonijiet, kif qal li jkun żball jekk id-deċiżjonijiet li jittieħdu f'dan is-settur ikunu deċiżjonijiet ibbażati fuq l-emozzjoni biss. Bl-istess mod, il-Ministru qal li proġetti ta' riċerka huma wkoll bżonn jużi fir-rigward ta' riformi li jagħmel il-Gvern f'dan is-settur. Dan l-istudju li sar b'kollaborazzjoni l-Università ta' Malta jservi biex jagħti bażi b'saħħitha ta' studju li huwa xjentifiku li jagħti bażi fuq xiex wieħed iħares mhux biss f'dak li għandu x'aqsam ma' deċiżjonijiet li jittieħdu mill-qorti ma' wkoll dak li għandu x'aqsam ma' deċiżjonijiet li nittieħdu aħna l-politiċi meta niġu biex nagħmlu r-riformi u l-emendi neċessarji f'dan is-settur.